F'partita li ntlaqbet fi spettaklu ta' kuluri u fibriju kontinwu mill-partitari ta' żewġ timijiet, Hibernians u Birkirkara spiċċaw fi drota wieħed wieħed biex b'dan ir-riżultat dawn iż-żewġ timijiet baqgħu fit-tielet post ta' klassifika. Wara seba' minuti lob mill-ewwel ta' sima Birkirkara protestaw għall-penalti meta kross ta' Mikkoli deri ġie blukat minn Andrea Juice iżda referi Marco Borx ħalla l-lopa dej. Minuta wara xhud ċentrali ta' Jorge Santos Silva ġie salvat minn Justin Haber. Fit-13 il minuta free kick ta' Mikkoli daqqa teras ta' Mazzetti ta' diftitoli biex fit-19 il-minuta Hibernians fil-vantaġġ cross ta' Andrew Cowen Nikola Vukanac naqas li jikleri l-ballun. Daħal Jorge Santos Silva u bxut mill-ewwel arrokna ħasat lil goalkeeper ta' Birkirkara Justin Haber u propju ftit qabel ma spiċċat l-ewwel taqsima Birkirkara kisbu l-gol ta' draw. Xhud ta' Costa Moreas ma kienx miżmum mill-goalkeeper Paulis Jurgen Borg daħal Ryan Camenzuli li kien pront spara fis-saf tax-xibka għad-drott ta' web wieħed fil-bidu ta' tieni taqsima Birkirkara ħarġu fuq l-attakku fil-wieħed u 50 minuta corner ta' Fabrizio Mikkoli u daqqa teras ta' Nikola Vukanac tispiċċa ftit barra fl-aħħar ħinijiet tal-logħba xhud b'saħħtu ta' Jackson Lima ġie mblukkat b'diffikultà minn Joseph Zarafa, BOV player tal-partita Ryan Camenzuli Birkirkara referi Marco Borg. Skor finali Hibernians wieħed Birkirkara wieħed.